Waħda mill-kurzitajiet li hemm fil-Biblioteka Nazzjonali huma serje ta' volumi. Kotba serji ħafna libri bullaru fejn l-Ordni ta' Malta kien jirreġistra il-digriti kollha li kien joħroġ. Dawn il-manoskritti fil-marġni tagħhom ħafna minnhom għandhom ishom vinjetti żgħar, ishom ċajtit impinġija. U ma konniex nafu x'ifissru dawn iċ-ċajtiet. Bl-Ingliż jgħidulhom doodles. Naħseb bil-Malti m'hemmx kelma għaliha, bit-Taljan jgħidulhom skarabokki jew jgħidulhom girigori, il-kelma garigor mill-Malti ġejja minn hemm, il-girigori. U il-misteru kien x'qed jagħmlu dawn iċ-ċajtiet fil-marġni ta' dawn il-kotba uffiċjali tal-Ordni ta' Malta. U ġitni l-kurzità u bdejt nistudjhom. U sibt li min kien qed iżomm dawk ir-reġistri kien bniedem li apparentement kellu sense of humor. Ma kellux jagħmel wisq u biex jgħaddi żmien fil-marġni beda jagħmel dak pinġijiet żgħar biex jagħmel ċajta minn dak li jkun hemm fil-digrit. Bil-biċċa kbira minnhom huma ċajtiet fuq l-isem tal-persuna li jkun ħareġ dak id-digrit. Fejn naf, jekk dan kien jismu De Piscatoribus, hemm sajjiet qed jaqbad il-ħut. Jekk ieħor jismu Caratello, hemm kartell. Għax Caratello bit-Taljan u tfisser dak li bil-Malti ngħidulu kartell. Il-biċċa kbira minnhom huma ċajta fuq isem tal-persuna li tkun qed tiġi imsemmija f'dak id-digrit. Xut minnhom huma aktar serji minn hekk. Dawn id-digriti ħafna minnhom huma biex jagħtu xi aħbar tajba. Kavallier ta' kommenda, però hemm oħrajn minnhom li huma aħbarijiet koroħ. Kavallier ġie arrestat, kavallier għandu jagħti ħafna flus. Allura fil-ġemb, fil-marġni, ikun hemm vinjetta, diżinn ta' dwejja. Ħafna drabi jkunu pereżempju ras ta' mewt, bis-slib ħerġin minn ġo għajnejh jew ġo imnifseħ. Oħrajn ikunu xi forma ta' forka u dawk jgħidulek li volli l-aħbar li hemm f'dik il-parti hija aħbar ħażina. Imma għall-biċċa l-kbira minnhom huma ċajtiet. Oħrajn minnhom huwa importanti ħafna għax huma l-uniċi ritratti fis-sens ta' portrait Ingliż li għandna tal-persuni. Pereżempju, hemm waħda minnhom sabiħa ħafna tal-List of Cumbelles. Hemm impinġi List of Cumbelles. Oħra hija tal-famuż Romegas Maturillesco li kien pirata kbir u mbagħad spiċċa prova jaqliba lil-Gran Mastru la Cassier. Dawn l-uniċi portraits li għandna tagħhom huma dawn id-diżinji żgħar li hawn f'dawn il-kotba li qed għandu qudiemi. L-iktar forsi l-iktar waħda rari huwa tal-famuż Matteo Falzon. Matteo Falzon li kien spiċċa ħażin, kien spiċċa mgħallaq, maħrub. Matteo Falzon m'għandniex it-tratt tiegħu. L-uniku tratt li hemm ta' Matteo Falzon hija vinjetta żgħira li hawn f'dawn il-reġistri fejn jidher bil-kostum ta' ħakem libes tal-Kapitano della Verga bil-virga fideh. Fordi wieħed jara li dawn min għamilhom tal-iskrivan għamilhom biex jgħaddi żmien, imma għamel pjaċir kbir l-istorja għax tagħna informazzjoni kbira li mingħajr ma konniex nkunu nafuha.